Fix-xhur li ġejjin, il-Gvern se jniddisejħa l-offerti biex isiru studji ambjentali dettaljati fuq żewġ żoni ta' interess fl-Ibħra Maltin bħala pass kruċjali lejn l-ewwel floating windfarm tal-pajjiż. Dawn l-istudji se jkejlu fatturi bħal veloċità u d-direzzjoni tar-riħ, l-għoli tal-mewġ u l-kurrenti, elementi essenzjali biex jiġi stabilit il-potenzjal reali ta' produzzjoni ta' enerġija mir-riħ barra mit-12 mil nawtiku. Ħabret dan il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli waqt il-qari tal-estimi finanzjarji għall-Ministeru tal-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika. Spjegat li l-proġett li forma parti minn viżjoni fit-tul biex Malta ssir gżira neutrali f'emissjonijiet u maħsub li jipproduċi madwar 300 megawatt ta' enerġija nadifa fiż-żona ekonomika esklusiva. Sa issa 3 kumpaniji wrew interess f'dan l-investiment u l-proposti tagħhom qed jiġu evalwati minn bord tekniku. Fl-istess diskors il-Ministru konfermat li t-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija b'investiment ta' 300 miljun euro se jitlesta sal-aħħar tas-sena d-dieħla b'nofs il-fondi ġejjin minn riżorsi lokali. Ix-Shadow Minister għall-Ambjent Rebecca Burch wissiet li l-liġijiet tal-ippjanar li ppreżenta l-Gvern f'Awwissu li għadda huma l-akbar teddida l-ambjent ta' madwarna u appellat għal riforma vera fl-ippjanar li ma teqritx l-ambjent. Saħqet li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex kontra l-iżvilupp, iżda kontra żvilupp bla kontroll li qed joħloq problemi bħal traffiku u l-kwalità tal-ħajja. Żiedet li Gvern Nazzjonalista se jassigura master plan nazzjonali u pjani lokali aġġornati skont il-bżonnijiet ta' kull lokalità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield qal li pajjiż ma jistax isejjaħ lilu nnifsu modernu u attrajenti jekk il-lokalitajiet tiegħu ma jkunux notfa u ordnati. Qal li dan mhux biss jagħti dera sabiħa imma sens ta' gburija u rispett fil-komunità. Qal li fil-jiem li ġejjin se jitħabbru dettalji ta' proġett bi prova li se jżewweġ l-użu tal-intelligenza artifiċjali bid-drones mal-ħiliet tal-ħaddiema biex jiġu sorveljati u mnatfa ċertu żoni skont il-bżonn. Ix-Shadow Minister għat-tibdil fil-klima u l-Indafa Pubblika Yves Borg Bonello tkellmet fil-kuntest ta' statistika li turi kif kull persuna tiġġenera mal-500 kilo skart kull sena u ħeġġet biex il-Kunsilli Lokali nataw allokazzjoni ta' boros differenti. Dan qalet għandu jsir b'soluzzjonijiet kreattivi bħal trakkijiet b'komportamenti differenti biex jiġbru aktar minn tip ta' borża waħda fl-istess rotta.